Il-Prim Ministru Robert Abela żar il-proġett tal-Hard Rock Hotel f'San Ġiljan immexxi mill-Grupp DB li jinsab fl-aħħar fażi tiegħu qabel jiftaħ il-bibien tiegħu matul is-sajf li ġej. Dan il-proġett b'investiment ta' madwar 320 miljun euro mistenni ikompli issaħħaħ il-pożizzjoni ta' Malta bħala destinazzjoni turistika ta' kwalità għolja. Il-lukanda se tinkludi 397 kamra, l-akbar faċtajiet lokali għal kura personali u anke ċentru kummerċjali li mistenni jkun l-akbar wieħed f'pajjiżna. Il-lukanda fil-proġett li qed jiġi żviluppat b'enfasi qawwija fuq sostenibilità mistennija tkun ewlenija fir-Reġjun Ewropew u anke dawk fl-Afrika u l-Vant Nofsani. Waqt iż-żjara tiegħu il-Prim Ministru qal li dan l-investiment massiġ juri l-fiduċja qawwija l-investituri għandhom fl-ekonomija Maltija u fl-istabilità tal-pajjiż. Irrimarka li minkejja kull sfida internazzjonali Malta qed tibqa' tattira investimenti kbar kif rikonoxxut minn istituzzjonijiet internazzjonali bħal Fond Monetarju Internazzjonali l-IMF u l-Aġenzija ta' Kreditu DBRS Morningstar. Dr. Abela għamel ukoll referenza għal regolamenti ġodda fis-settur tal-ospitalità li għandhom lan li jollu il-livell ta' kwalità. Tenna li t-turizmu jibqa' pilastru ewlieni ta' tkabbir ekonomiku u li l-Gvern qed jimmira għal mudell aktar sostenibbli u ta' valur miżjud f'konformità mal-Viżjoni Malta 2050. Iċ-Chairperson tal-Grupp DB, Silvio De Bono, qal li l-proġett se jsaħħaħ il-viżjoni tal-kumpanija u jkompli jattira brands globali lejn Malta, waqt li l-kap eżekuttiv tal-grupp, Robert De Bono, żied li l-proġett għandu jattira viżitaturi li jfittxu kwalità ogħla b'inqas impatt ambjentali u pressjoni fuq l-infrastruttura.